Il-Gvern għandu l-ħsieb li fis-sular ta' fuq tal-pixkerija l-ġdida li nbniet fil-Marsa ikun hemm impjant tal-ipproċessar tal-ħut. Biex ikun żviluppat dan is-sular, il-Gvern ħareġ sejħa ta' espressjoni ta' interess għas-settur privat. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-bini tal-istess pixkerija, is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes qal li l-investituri se jkunu jistgħu jagħmlu l-post bil-makkinarju meħtieġ għall-ipproċessar tal-ħut. Dan bħala parti mill-istrateġija tal-Gvern għas-settur tas-sajd. Galdes qal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jgħin lis-settur tas-sajd f'pajjiżna mill-mument li l-ħut ifaqsu sa mal-ħut jasal għand il-konsumatur. Żied li permezz ta' dan il-proġett se tiżdied il-kwalità ta' servizz lill-konsumatur, iżda mhux biss. L-idea tagħna huwa li nagħtu valur miżjud lill-prodott li qed jagħtu wkoll ħanidu hekk prodott aktar organizzat lill-konsumatur imma nikkreaw il-xogħol. U allura l-intenzjoni tagħna huwa li nużaw din il-faċilità biex nolħoqlu aktar impjiegi imma fl-istess ħin inkomplu nkabbru s-settur tas-sajf f'pajjiżna. Il-unit ta' privatizzazzjoni se tkun qed tilqa' l-proposti għall-espressjoni ta' interess sa 22 ta' Ottubru li ġej.